Dan huwa għarxejn eżerċizzju ta' simulazzjoni hawnhekk ġewwa l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'każ li tinqala emerġenza warajja 74 passiġġier li huma atturi u allura huma parti minn dan l-eżerċizzju tant importanti li jsir kull sentejn hawnhekk ġewwa l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Kien ftit wara 8 ta' 3 filgħaxija li l-eżerċizzju ta' emerġenza fl-ajruport beda iżda il-preparamenti bdew minn kmieni. Ġewwa kamra mamra apposta biex jitmexxew operazzjonijiet ta' emerġenza, il-kap tas-sigurtà tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Patrick Murgo, spjega lill-ġurnalisti preżenti kif se jitmexxa dan il-proċess. Is-sitwazzjoni simulattiva kienet tikkonsisti f'ajruplan li telaq minn Ġenova lejn Malta. Kif kien nieżel l-ajruplan fuq ir-runway l-antika f'Ħalluqa li bdgħet sejjaħ għall-emerġenza. Pronta kienet l-assistenza kif ħin bla waqt ġew diversi vetturi ta' attività naru tal-armata kif ukoll ambulanzi. Hawnhekk kien diġà dalam u kif spjega aktar qabel Patrick Murgo, l-għan ta' dan l-eżerċizzju kien li s-servizzi tas-sigurtà fl-ajruport jaraw kemm huma effettivi r-riżorsi marbuta mal-għajnuna ta' emerġenza offruta. Sa dan it-tant mill-ajruplan deru ħerġin numru ta' passiġġieri uħud bi ġrieħi serji li saru permezz ta' irtok. Kien hemm passiġġiera mejjuna u oħrajn li bdew jgħidu sabiex l-eżerċizzju ikun reali kemm jista' jkun. Hekk kif is-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata fl-iqsar żmien, stajna naraw is-serjetà li ma bħala li biha tmexxa dan l-eżerċizzju u r-riżorsi li l-ajruport għandu għad-dispożizzjoni tiegħu biex kemm il-darba tinqala emerġenza kollox ikun għall-lest. Fil-fatt fl-aħħar 5 snin, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta investa xejn inqas minn €9 miljun fi preparazzjoni ta' emerġenza.